Din hi l-qampina tal-bronz li żżanżnet fil-Konkatedral ta' San Ġwan mal-kumplament tal-qniepen. Il-qampina l-ġdida tiżen 2350 kilogramma. Din il-qampina nħadmet fil-funderija rinomata Royal Ijsbouts fl-Olanda u ħadet post il-qampina l-antika li ma kinitx f'sinfonija mal-bqija tal-qniepen. Il-qampina dedikata għal San Ġwan Battista u għandha l-isem ta' Karola Franziska għal Papa Franġisku li miet f'Aprili li għadda fl-età ta' 88 sena. Ma' TVM News il-kampnologu Kenneth Kawki qal li l-qampina l-ġdida ġiet infassla b'tali mod biex tidħol kexxun f'armonija mal-bqija tal-qniepen tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Spjega li saħansitra saru studji dettaljati bid-drones ta' kull qampina fit-tempju. L-istemmi, il-kitbiet bil-Latin u l-kerubini mnaqxin jirriflettu it-tradizzjonijiet tal-funderija tas-seklu 17. ħriġna il-medja bejnietom biex ħriġna interpretazzjoni tan-nota si naturali, però bil-karatteristiċi tas-seklu 18, ġifieri t-timbru mużikali ta' din il-qampina mhuwiex ta' qampina moderna, ma ta' qampina ta' dak iż-żmien. Spjega t-tifsir tal-kliem bil-Latin mnaqqax fuq il-qampina tal-bronz. Karola Franziska nevum vocabor, ġifieri I shall be known by the name of Karola Franziska. Dak huwa fuq in-naħa l-oħra tal-qampina. Fuq din in-naħa għandek tifkira monumentali bil-Latin li din il-qampina saret bil-tħabbrik u l-ħeġġa tal-fundazzjoni tal-Konkatedral li tħossib il-Konkatedral. Fl-inaugurazzjoni tal-qampina l-ġdida l-Arċisqof Charles Scicluna qal li din isejħa biex il-poplu jingħaqad f'armonija flimkien b'tifħir lil Alla. L-Arċisqof Scicluna awgura li din il-qampina tkun dik li sejjaħ bħala l-vuċi ta' Alla u tistieden lin-nies biex iqarbu lejh. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li din il-qampina se tkompli ssebbaħ il-mużikalità fil-Konkatedral ta' San Ġwan.